Merba kbar u żgħar għal-Chatterbox il-ħin sar. Nispera li intom sew, aħna lesti biex nibdew. Kif intom tfal? Aħna ninsabu eċċitati għax għandna attività oħra bl-ilma llum. U għal din l-attività għandkom bżonn dan li ġej. Għandkom bżonn pipe cleaners, għandkom bżonn stikka, kalamita u l-kalamita ħanwaħluha mal-istikka. Għandkom bżonn fliskatur bl-ilma u l-ilma ħnamel nilu naqra f'kulur blu ħalli jiġi qisu il-baħar. Għaliex qisu l-baħar? Għax bil-pipe cleaner ukoll ħanamlu forma ta' ħuta. Vera faċli. Taqbdu l-pipe cleaner minn ġiex titruf u tollu għal fuq u torbtu flimkien hekk u hekk tiġi forma ta' ħuta. Tarawha kemm ħelwa? Mela għandna ħuta lewn id-deb. Għandna ħuta vjola, għandna ħuta blu, għandna ħuta kulur il-fidda, ħuta ħamra u ħuta ħadra. Tajjeb tfal? Uħda fuxiex ħammorru nistadu flimkien. Lesti tfal? Iva! Mela ħanibda jiena u mbagħad kulħadd ħajamel tiegħu, okay? Ħanibda jiena ma. Tlaqna. 1, 2, 3, 4, 5 darba qbad ħuta kbira 6, 7, 8, 9, 10 u mbagħad terġa' tlaqta fl-ilma. Għaliex tlaqta fl-ilma għax gidmet li subbajja li ma seba gidmetlek. Dan is-seba fuq il-lemin tiegħi. Aj ma subajja. Issa, Nikola ġej ħajamel hawn. Iva. Tajjeb, għandek il-qasba. Tlaqna. 1, 2, 3, 4, 5 darba waħda qabad ħuta kbira 6, 7, 8, 9, 10 u reġa' tefaħħa fl-ilma. Għaliex tefaħħa fl-ilma għax gidmitlu subajh li ma seba gidmitlu dan is-seba fuq ix-xelluk tiegħu. Tajjeb tfal, issa jmiss l-Anġelina. Ejja Anġelina ħin. Lesta Anġelina. Iva! 1, 2, 3, 4, 5 darba waħda Anġelina qabdet ħuta kbira 6, 7, 8, 9, 10 u reġgħet tefata fl-ilma. Għaliex tefata fl-ilma għax gidmitilha subajja li ma seba gidmitilha dan is-seba fuq il-lemin tagħha. Prosetan, tista' tagħmilha Leonora wkoll? Ejja ħantuk il-qasba Leonora. Lesta Leonora? Tajjeb ejja. 1, 2, 3, 4, 5 darba Eleonora qabdet ħuta kbira 6, 7, 8, 9, 10 reġgħet tefata fl-ilma. Għaliex tefata fl-ilma għax gidmitilha subajja żgħir li ma seba gidmitilha dan is-seba fuq il-lemin tagħha. Proset tfal, proset tassew. U issa wasal il-ħin biex ngħidulkom ciao ciao. Ciao ciao lilkom turuduttu, ciao ciao lilkom turuduttu, ciao ciao. Absu subscribe to turuduttu, like u share to turuduttu, like u share to turuduttu, like u share. Saħħaw ciao, narawkom għal-imis.